Is-sena l-oħra madwar 500 persuna kienu se jqattaw il-miliet waħedhom. Imma għażlu li jċemplu biex jqattaw il-miliet mal-familja tal-Karitas fil-kurja tal-Arċisqof. L-ikla tal-miliet se terġa' ssir. ċemplinna. Il-ħadd it-tajjeb, illum 10 ta' Diċembru, it-tieni ħadd tal-Avvent, nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna mill-Knisja Parrokkjali tal-Familja Mqazza tal-Iklin. Jikkonċelebraw il-Kappillan Dunkid Bonnici, Monsinjur Anton Vella u Dunkarm Busuttil. Bl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Ħanbirku issa ix-xema tat-tieni ħadd tal-Avvent. Mulej Ġesu illum qed nixelu u nbirku din it-tieni xema tal-girlanda tal-Avvent biex nistqarru quddiemek u quddiem xulxin li aħna rridu tkun għalina dak li ddawwal lil qalbna. Għatina qalb li tħobb bl-istil tal-imħabba tiegħek. Naddafilna mill-mibeda, mit-tmattija, mill-intolleranza u mill-lejra. Imlijilna bil-ġenerożità u bl-ispirtu ta' maħfra. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nitolbu.
u għall ħanin li tista' kollox għamel li xejn fid-dinja ma jfixkilna aħna u nħaffu biex niltaqgħu ma' ibnek. Iżda tina l-erf tas-sema biex nissieħbu mal-istess ibnek, Ġesu Kristu Sidna, li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Sant u Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajija. Farġu l-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom. Kelmu lil qalb Ġerusalem u għejdula l-intemm il-jasar tagħha. Tħallset żunita, ħadet minant il-mulej darbtej għal dnubieta kollha. Leħen jgħajjad, ħejju triq għal mulej fid-deżert. Wittu għal-Alla tagħna modija fix-xari, jintradam kull wiet u jitniżlu l-muntanji u l-għoljiet. Kull art imħarbta titwitta, kull art imħarbta issir maqat u tfittx il-glorja tal-mulej u l-bnedmin jaraw għal-kol f'daqqa għax fom il-mulej tkellem. Itla fuq il-muntanja għolja, int li ġġib il-bxara tajba lil Sion. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba lil Ġerusalem. Għajjat, la tibżax. Ejt lill-bliet ta' Ġuda, hawn huwa Alla tagħkom. Hawn hu Sidi l-mulej li ġej bil-qawwa u jaħkem bil-qawwa ta' driegħu. Hawn hu biħlasu miegħu u r-rebħa tiegħu qudiemu. Bħal raj li jira l-merħla tiegħu, bidriew jiġmaħħa u l-ħrief fih danu jerfaħħom u n-naċ reddaw bil-mod imexxihom. Il-kelma tal-mulej. Duħa l-Alla. Uri l-inna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Flimkien l-inna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Ħanisma xi jgħid Alla il-mulej Islimi Xandar għall-poplu u l-ħbieb tiegħu. Ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-seb fartna. Flimkien il-mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. It-tjieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u slim jitbewsu. Il-fedeltà mill-art timbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Uri lilna mulej ħatina. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u slim fuq il-passi tiegħu. Uri lilna mulej tiba tiegħek u salvazzjoni tiegħek ħatina. Qari mit-tieni jittra ta' San Pietru Apostlu. Ħuti eżis, dan għandkom tkunu tafu, li quddiem il-mulej jum wieħed u bħal 1000 sena, u 1000 sena bħal jum wieħed. Mhux għax jiddawwar il-mulej li jtemm il-wedid tiegħu kif jaħsbu xi wħud, imma qiegħed jistabar bikom għax ma jridx li xi ħadd jintilef, imma li kulħadd jersaq għall-indiema. Jasal ta' bilħaq jum il-mulej bħal ħallil, jintemmu mbagħad is-smewwiet bi ħsejjeż kbar, jinħallu bin-nar l-elementi tad-dinja u l-art b'kull ma fiha tkun maħruqa min-nar. La darba hekk kollox għandu jintemm, araw daqsxejn kif għandkom iġġibu ruħkom, kemm għandha tkun qaddisa u tajba ħajjitkom, waqt li tistennew b'ħerqa kbira il-miġja tal-jum ta' Alla. U minħabba f'dan il-jum, l-ismewwiet jinħarqu u jinħallu u l-elementi tad-dinja jinqerdu bin-nar. Imma aħna, skont il-weda tiegħu, nistennew smewwiet ġodda u art ġdida li fihom tagħmar il-ġustizzja. Għalhekk, ħuti eżis, waqt li nistennew dan kollu, qisu li jsibkom fis-silem
bla teba u bla dnub. Il-kelma tal-mulej. Ħejju it-triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Il-mulej ma'kom. Bidu tal-Evanġelju skont San Mark. Il-bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Kristu liben ta' Alla. Bħalma hu miktub fil-ktieb ta' Iżajija il-profeta. Ara, jien nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek. Leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert, ħejju it-triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Hekk Ġwanni der jammet fid-deżert u jxandar ma'mudija tandiema għal maħfra ta' dnubiet. U kienet tmur għandu il-ludija kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalem jitamdu minnu fi xmara Ġordan waqt li jistqarru dnubietom. Ġwanni kien jilbes libsa tax-xar tal-ġemel biħżiem tal-ġild madwar qaddu u kien jiekol ġradijiet u qasel selvaġġ u kien ixandar u jgħid ġej warajja minnu aqwa minni li jien ma jistħoqlix nitbaxxa qudiemu u nħoll il-qfieli tal-qorq tiegħu. Jien ammitkom bl-ilma, iżda huwa jammitkom bl-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej. Bdejna naqraw it-tieni Vanġelu, l-Vanġelu skont San Mark. U San Mark jibda billi jispjegalna xi tfisser il-kelma Evanġelju. Il-bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Kristu liben ta' Alla. X'inhija l-erq ta' din il-kelma li bil-Grik tfisser aħbar tajba, ew angelion, aħbar tajba. Kienet tintuża meta fil-bliet urħula kienet tixxandar il-miġġja tas-sultan, qed ngħidu eluf ta' snin ilu, u anke fi żmien Ġesu u qabel, anke fi żmien il-profeta Iżajija 300 sena qabel Ġesu. Meta kien ikun ġej is-sultan kien jibgħat ħabbara b'din l-aħbar tajba ġej is-sultan. It-toroq ta' dak iż-żmien kellhom bżonn wieħed jirranġhom sew qabel jgħaddi s-sultan, u allura parti minn din l-aħbar kienet ukoll ħejju it-triq għax ġej is-sultan. U din kienet tfisser il-kelma Evanġelju fi żmien il-profeta Iżajja u fi żmien ukoll Ġesu fi żmien San Mark. Tantu hekk li fl-ewwel qari tal-lum smajna l-profezija ta' Iżajja, inkitmet 300 sena qabel Ġesu, li mbagħad San Mark jibda l-Evanġelju tiegħu biha. Leħen jgħajjat
ħejju triq għal-mulej fid-deżert, wittu għal-Alla tagħna modija fix-xari. Jintradam kull wied, jitniżnu l-muntanji u l-għoljiet, kull art imħatba titwitta, kull art imħarbta issir maqat. Dak kienu b'xi mod dawk li kienu jagħmlu ġgajtit ta' ħaddiema biex jippreparaw it-triq ħalli jkun jista' jgħaddi s-sultan. U il-kelma Evanġelju li juża San Mark jaqqada propju ma' din l-użanza bħalma miktub fil-ktib tal-profeta Iżajija, ara jiena nibgħat qablek il-ħabbar tiegħi biex iħejji triqtek. Leħen ta' wieħed jgħajjat fid-deżert. Ħejju triq tal-mulej id-drittaw il-modijiet tiegħu. Ma minn dak li qabel kienu jgħidulu l-public works, ma nafx kienu jgħidulhom fi żmien Ġesu, ma meta kontx kejken jien u anke kont noqgħataw li klin hekk kienu għadhom jgħidulhom illum għandhom isem ġdid. Imma għandna bżonn xorta min isewwi t-toroq għaliex ikun hemm bżonn minn tant għal ieħor li isiru aħjar. Minn dak l-aspett materjali, San Mark juża l-istess kelma għal aħbar tajba li hija l-aħbar tajba jgħidilha u stess ta' Ġesu. Il-bidu tal-Evanġelju ta' Ġesu Kristu li ben ta' Alla. U x'inhu huma l-modijiet li rridu nħejju? Huma l-modijiet tal-qalb tagħna. Dak li għandna bżonn inwittu biex aħna nilqgħu lil mulej li ġej, inħejju it-triqat biex jilqgħu. Huma it-triqat ta' ħajja tajba. U Ġwanni l-Ammiet, Ġwanni li huwa l-profeta li ħabbar il-miġja tal-mulej, ma jitkellimx fuq it-toroq ta' din id-dinja, jgħammet fid-deżert u jxandar maħmudija tandiema għal maħfra ta' dnubiet. Din hija t-tieni kelma li introduċi l-Evanġelista Marku fl-ewwel ftit sentenzi tal-Vanġelu tiegħu, Magħmudija. U jagħmel differenza bejn il-Magħmudija tandiema u l-Magħmudija li ġab Ġesu, il-Magħmudija bl-Ispiritu Santu jgħidilha. Imma x'inhi l-kelma Magħmudija? L-Magħmudija kieku konna nitraduċuha bl-Ingliż hija full immersion. Meta inti tgħaddas xi ħaġa f'xi element, fl-ilma pereżempju, aħna fis-sajf nozzu fil-baħar, imma li titgħammet il xi ħadd huwa li tozzu propju f'xi element, x'aktarx l-ilma. U Ġwanni kien jagħmel din il-ħaġa dan is-sinjal, imma kien isejħilha mhux magħmudija tal-ilma, imma magħmudija tal-indiema kienet sinjal bħal mi sinjal il-magħmudija li biha aħna nitamdu ta' xi ħaġa iżjed importanti, xi ħaġa spiritwali. Il-magħmudija tal-indiema kienet importanti għalli Ġwanni rid iħejji triq għal Ġesu billi lilna jallimna dan l-atteġġjament pożittiv. Jiena irrid inkun aħjar. Mela l-indiema l-aħwa mhijiex xi ħaġa li nħares lura u jiddispjaċini u r-rimors u tikolni l-kuxjenza u ma tħallinix norqod, mhix dik l-indiema li jrid Alla u laqqas indiema li hu pjaċir biha. L-indiema li jrid jammidna l-mulej biha aħna u nħejju ruħna biex nilqgħuh hija dak l-atteġġjament li ngħid żbaljajt imma se nagħmel ħilti biex inkun aħjar. Mela jiena nitgħallem mill-iżbalji tiegħi, mhux niċċanfar u niskisser, nagħmel ħilti biex il-ħajja tiegħi tkun aħjar. Mhux bl-għajnuna tiegħi, imma bl-għajnuna ta' Alla. Jiena li għandi bżonn irrida tajba. Allura l-aħwa meta nindunaw anke f'din il-mixja tal-Avvent li hemm xi ħaġa li qiegħda taqqalna u forsi ma nistgħux neħilsu minnha malajr, ma naqtgħux qalbna. Il-magħmudija tal-indiema hija proċess mhux ta' darba. Inti ma tħejjix triq f'darba.
u lanqas twitti ħafna diffikultajiet fil-ħajja f'darba, proċess ta' paċenzja kbira. Ġwanni li jintroduċi mal-ewwel San Mark, għax San Mark huwa Evanġelu li ma jitkellimx fuq it-tfulija ta' Ġesu. San Ġwan mal-ewwel jippreżentanna l-Ġesu propju adult minn hawn ftit ieħor wara l-miliet naqraw il-San Mark u l-mamudija ta' Ġesu skont San Mark. Għax San Mark bħal San Ġwan ma jagħtinix dettalji dwar it-tfulija ta' Ġesu. U anke Ġwanni li aħna fil-Vanġelu ta' San Luqa niċċelebraw it-tħabbira tiegħu lil missieru Zakkarija u t-twelid tiegħu, iż-żjara ta' Marija lill-ommu Elisabetta, dwar dan m'għandna xejn fil-Vanġelu ta' San Mark. Il-Ġwanni l-ammiet qarib ta' Ġesu permezz ta' Elisabetta insibuh diġà adult. Qed jgħajjad fid-deżert fejn ma rjiex, jiddependi ħafna minn dak kollu li jagħtih l-ambjent, imma iħejji lil poplu billi jgħalmu jitnaddaf minn nubietu u jilqa il-mamudija li se jagħti Ġesu. Ġej warajja min huwa aqwa minni. Jien ammitkom bl-ilma huwa sinjal, iżda huwa jammitkom bl-Ispirtu Santu. U din il-mistoqsija li nagħmlu aħna u nżejnu id-djar tagħna, it-toroq tagħna, dawn il-ġranet qabel il-miliet. Dak huwa sinjal sabiħ li aħna qed inħejju għal festa kbira. Id-dwal li nixelu huma dwal ta' tama, ta' faraġġ, ta' kuraġġ, huma dawl fid-dlam. Imma fil-ħajja tiegħi xi jfissru? Ara l-mulej ħerqan biex jiġi jammidni bl-Ispirtu Santu, bl-Ispirtu tiegħu. Dik il-kelma li smajna f'Iżajija, farġu lil poplu tiegħi. Waħda mill-frottijiet sbieħ tal-Ispirtu Santu huwa l-faraġġ, il-paċi, il-ħniena, il-maħfra. Kultant aħna narmaw xi Christmas tree, jien niftakar missier wara xi battikata li għaffillu, jagħmel kollox u mbagħad tinqata' bozza, kienu għadhom dawk iż-żmien jekk tinqata' lek bozza tiddurhom kollha biex tara ftit li ma nqatet ħalli jerġa' jixel. U konna nagħmlu sigħat infittxu l-bozza li ntilfet jew li nqatat, u kien ikollu kaxxa ta' sufarini bil-bozzot żgħar u jbiddilhom. Illum grazzja t'Alla m'hemmx għalfejn dal-battikati kollha. Imma kultant aħna wkoll narmaw ħafna affarijiet. U mbagħad xi ħadd jaqtalna l-bozza u jintefa' kollox. Nitalmu ftit anke mit-tiżjien li nagħmlu. Ma nħallux laqqas affarijiet żgħar u mbagħad itelfuna l-festa kollha. Nippruvaw nikkonċentraw fuq dak li hu essenzjali. Waħda mill-affarijiet sbieħ li timla dan iż-żmien tal-avvent hija l-ġenerożità tal-qalb tagħna. Se jkollna ħafna okkażjonijiet anke wara l-miliet biex nuru kemm inħobbu lill-arna u nixtiequ ngħinuh. Daw l-okkażjonijiet huma wkoll barka minn Alla. Għax inti qed tagħtik ċans biex tinsa naqra lilek innifsek, forsi tinqaras ftit ukoll fil-but, għax jekk ma tinqaras fil-but ma jgħodx, u tgħid ħanaħseb ħaddieħor. Imqar telefonata laħwata jew messaġġ lil xi ħadd li nsejnieh jew iddeċidejna ma niftakrux fih. Dawn il-botoċ kejknin fis-siġra ta' ħajjitna li jixelu bħala dawl fid-dlam. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx, u f'mulej wieħed Ġesu Kristu. Dawl minn dawl
Alla veru min alla veru. Imnissel mux mabu, natur waħda mal-missir u biħsa kollox. Nizel mismewi tal-inna l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħalġisem biseta tal-Ispiritu Santu. Skont il-kodmu mazz. Jgħetru l-lemin tal-missir u għandu jieġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq bil-ħajjin u metti. U s-satna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja. Ġejju missiru liber li hu meħju mummeġġa. Qaddisa Kattolika Apostolika. Nistqarma mudja waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma bil-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-ewwel talba li nixtieq nagħmel fisimna l-koll hija l-Papa. Milux ma tantx kien jiflaħ issa aħjar għal grazzja talla, nitolbu għalih biex il-mulejja tih saħħa, dawl u ħafna paċenzja. Nitolbu. Nitolbu għal komunitajiet tagħna biex huma u jħejju għal miliet jikbru fl-għaqda ta' bejnietna fl-ispirtu tal-imħabba u l-maħfra. Nitolbu. Illum fil-United Nations hemm anniversarju importanti. Id-dikjarazzjoni ta' drittijiet tal-bniedem tala 75, propju kien fl-10 ta' Diċembru 1948 li il-ġnus Magħquda iddikjarat dawn id-drittijiet tal-bniedem li ma tihomx il-gvern imma huma hemm għaliex il-bniedem għandu d-dinjità tiegħu. Ma fl-istess ħin qed naraw ħafna vittmi innoċenti ta' nuqqas ta' libertà. U nitolbu allura ħafna tal-anniversarju importanti għal paċi. Nitolbu. Nixtieq li dil-quddisa li fiha din noffru skont l-intenzjoni ta' kull wieħed u waħda minna, kulħadd jagħmel talba personali fil-qalb tiegħu. Ejw inselmu lil mama ta' Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Għal-waqt l-offerti nkantaw fl-imkien fit-tmiem ta' triqtu. Fit-tmiem ta' triqtu wasal iż-żmien, il-poplu stenna sema nabniet x'għandhom l-qawwa dwar it-tiġdid ta' qlub imċekla nidma' mitlu. It-toro
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Taffi minn il-korla tiegħek il-qatt tal-pumli u s-sagrifiċċju tagħna u fejn ma jwaslux il-merti tagħna għatina lajnuna int fil-ħnina tiegħek. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li int ħejjejt minn qabel u fetinna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem. Biex meta jiġi darb'oħra fis-sebt tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, patroni mad-dominazzjonijiet, baqtejja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Għaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex minn raj ħibati, ħal ħobs, rattil ħajr, qasam, tali disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli, mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Ħati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bir tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla s-salvazzjoni tagħna.
missier li inti fis-smawiet jitqaddes ismu tiġi saltnatek ikun li tritien li fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna l-nubiet bħalma nagħtu lil minnu ħati għalina. La daħalniex il-ġdid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għat l-apostli tiegħek, inħalilkom is-slim natikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatijas li mulaqda li intrid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda l-ħniena tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf talla, danu li neħidnu bit ta' dinja, ħennin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix tidħol ta' tis-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun ifhem. Għal-waqt tqarbin inkantaw fl-imkien u għal-panina.
nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema fiċ-ċokontana nitolbuk mulej biex bissem li nieħdu f'dan il-misteru tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjeġ tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu sidna. Amen. Waqt li nagħti l-barka lilkom u lil kull min qed isegwina permezz tal-TVM u anke ta' pjattaformi diġitali oħra, nawguralkom il-qalb avvent sabiħ. Illum l-10 ta' Diċembru tradizzjonalment hija wkoll il-festa tal-Madonna ta' Loreto. Mbagħad fit-12 ta' Diċembru għandna l-festa wkoll tal-Madonna ta' Guadalupe. Dawn ix-xahar għandna diversi festi tal-Madonna u tal-Qaddisin marbuta wkoll ma' dan l-ispirtu ħelu tal-miliet. Mbagħad fit-13 ta' Diċembru għalina aħna jum ir-Repubblika, imma l-festa wkoll ta' Santa Lucia. Isimha huwa tfajla tad-dawl, Lucia. Huma qaddisin bħalma kellna San Nikola wkoll jew Santa Claus, l-istess ħaġa llum ngħidulu Father Christmas imma dak San Nikola. Ma kellux mara, ma kellux il-Merry Christmas, ma fejmux. Ġabuha di tal-Merry Christmas jien, imma Father Christmas huwa Santa Claus, San Nikola li ċelebrajna fis-6 ta' Diċembru. Issa għandna il-festi tal-Madonna, minna l-Kunċizzjoni llum Madonna ta' Loreto, fit-12 ta' Diċembru il-Madonna ta' Guadalupe, u mbagħad għandna Santa Lucia. Huma festi li fakruna wkoll xi aspett ħelu ta' dan iż-żmien tal-Avvent. Waqt mal-barka tiegħi nixtieq lil kulħadd avvent sabiħ u ma ninsewx. Issa di se tisimgħuna ngħidha f'kull quddiesa. Din is-sena il-miliet inwasluh sa' 7 ta' Jannar. Mhux fit-tnejn biex tista' tibatulix il-kont tad-dawl ta' imma mhux fit-2 ta' Jannar inżarmaw kollox, għax il-miliet ikun għadu għaddej sa' Trere u dis-sena il-festa tal-Epifanija fis-7 ta' Jannar. Mela anke nippruvaw inkomplu ngawdu bdejna minn qabel biex nibdew nixtru l-affarijiet, intom tifhmuni x'qed ngħid. Imma tajjeb niċċelebraw mbagħad, billi niċċelebraw l-Epifanija anke bid-diżjien minn barra u minn ġewwa aħjar, imma minn barra wkoll. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inkantaw flimkien infaħru lil Marija. Wasalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum it-tieni ħadd tal-Avvent mill-parroċċa tal-Familja Mqazza fl-Iklin. Il-komunità parrokjali tal-Iklin bdiet tifforma fis-snin 80 meta bdew jiżdiedu l-familji f'dawn l-inħawi. Fis-sena 2000 bdew jinbnew il-Knisja u ċ-ċentru parrokjali u 5 snin wara l-Arċisqof Giuseppe Merċieqa iddikjara l-Iklin parroċċa. Iċ-ċentru parrokjali għandu kamra multisensorjali bil-għan li kulħadd iħossu inkluż. Dan iċ-ċentru jintuża għal formazzjoni kateketika ta' tfal
żgħażagħ u adulti. Fih isiru laqgħat li jippreparaw l-arajjes għaż-żwieġ, laqgħat soċjali u anki jingħata servizz ta' counseling. F'jum il-miliet, iċ-ċentru parrokjali se jerġa' jintuża biex jitqassmu l-ikliet tal-miliet fid-djar tan-nies fil-bżonn. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji ssibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Nawguralkom ilkoll il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Is-sena